Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija ma eskludix li jixtri proprjetà ġdida fis-Siġġiewi qabel iħallas ma' 80,000 euro dovuti lit-taxpayers Maltin u Għawċin. F'kummenti lil One News barra l-Parlament huwa ikkontradixxa lilu nnifsu f'temp ta' ftit sekondi. Mistoqsi dwar ix-xiri ta' proprjetà ġdida fis-Siġġiewi, il-Kap Nazzjonalista tax jifhem li se jħallas dak dovut lid-Dipartiment tat-Taxxa qabel jixtri din il-proprjetà. Taħseb li huwa sewwa qabel ma tkun qed tissettilja il-kont tat-taxxa li għandek aktar minn 80,000 euro xtati lid-Dipartiment tat-Taxxa? Inti ma qallek li huwa sewwa illi jiena minix ħankun tħallasthom qabel ma xtixxeha. M'għaddiċ minuta li Adrian Delija ma daqx l-irtirata u saħaq li għalih m'hemmx rabta bejn il-kwistjoni li hu jixtri proprjetà u fl-istess waqt għadu ma ħallasx eluf ta' euro f'dejn ma tat-taxxa li jmur lura aktar minn 3 snin. Ġifieri l-ewwel se tkun qed tissettilja id-dejn li għandek mad-Dipartiment tat-Taxxa aktar minn 80,000 euro u mbagħad se tixtri proprjetà. Waħda m'għandax taqsam xejn mal-oħra jekk hemm issue relatata ma' taxxa dik tissolva u titħallas meta tissolva. Viżibbilment skomdu wara d-dikjerazzjoni mill-aktar kontradittorja minn persuna li ġor kariga kostituzzjonali, Delija ma rridx jikkonferma jekk hux se jħallas id-dejn li għandu ma tat-taxxa qabel jixtri proprjetà oħra. Issa qed tikkonferma li l-ewwel inti ħatħallas dak dovut lid-Dipartiment tat-Taxxa u mbagħad se tixtri proprjetà fis-Siġġiewi. Minix qisnet nikkonfermalek qed ngħidlek waħda mhix marbuta mal-oħra. Kienet il-gazzetta The Sunday Times li żvelat li l-Kap Nazzjonalista kien se jixtri proprjetà oħra fis-Siġġiewi. Fir-rapport tagħha il-gazzetta ġabet it-tweġiba ta' Adrian Delija. Iżda ma' One News il-kap tal-Oppożizzjoni għalilna li r-rapport ma raħx. Li ma rapportax ma Huwa skorrett ir-rapport li għamlu ma rajtux ir-rapport. Sa dan it-tant staqsejna wkoll numru ta' deputati nazzjonalisti dwar l-aġir tal-kap tagħhom li s-sena li għaddiet iddikjara fil-programm dis-sett li l-kwistjoni tat-taxxa kellha tiġi solvuta sa tmiem is-sena li għaddiet. Fost ħafna tlaqliq u skumdità li timbarazza lil partit li ilu jimmilita fih, id-deputat Fredrika Zoppardi wieġeb hekk. Jekk ma naħsibx, jiena jekk ma nafx ma nistax nikkummenta. Kieku inti l-ewwel tixtri proprjetà u mbagħad tħallas id-dejn li għandek ma tat-taxxa jew l-ewwel tissettilja l-ammont. Taxxa jidher li hemm kwistjoni għaddejja qed jistenna risposta. Inti x'kont tagħmel? Min-naħa tiegħu il-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo għażel li jibqa' sejjer. Inti x'kont tagħmel taqbad u tixtri proprjetà qabel tħallas it-taxxa?